Huma ħafna riċetti magħmulin minn ingredjenti lokali li jiffurmaw parti mill-platt tradizzjonali Malti, fosthom l-irkotta. Kif jixed l-isem tal-attività, Irkotta Fest, l-irkotta kienet l-element prinċipali fl-attività li ġiet organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Ħall-Kirkop. Daw kollha li kienu preżenti għal din l-attività setgħu jsegwu esibizzjoni dwar kif issir l-irkotta b'mod tradizzjonali, filwaqt li daqgħu diversi prodotti magħmulin mill-irkotta, fosthom il-ġelat, ravjul, torta tal-irkotta u ħafna oħrajn. Is-sindku tal-lokal Terrin Saġus fisser l-anijiet ta' din l-attività. Komplu nfakru t-tradizzjoni tagħna ta' Ħall-Kirkop ħalli l-eruq tagħna ma jintilfux, kif ukoll fl-aħħar mill-aħħar ikonna il-laqdiet tar-raħa li gawdu minn daqsxejn minn attività bħal dik sabiex fl-aħħar mill-aħħar flimkien ikunu maqudin f'attività waħda. F'din l-attività ħadu sem ukoll laqda mużikali San Leonardo u Soċjetà Mużikali San Giuseppe u diversi stalls ta' ikel u ħelu magħmulin mill-irkotta. Tkellimna ma' persuna li flimkien ma' grupp ta' nies mill-komunità żejnu u għamlu kejk apposta għall-attività li fuq nett tiegħu juri borma li fiha qed issir l-irkotta. Il-Kunsill Lokali ta' Ħall-Kirkop jorganizza korsijiet ta' taħriġ l-adulti fil-komunità biex jitgħallmu jżejnu l-kejkijiet u l-grupp intaqgħu flimkien biex iżejnu dan il-kejk u jagħmlu daw il-kejkijiet. Il-kejk il-kbir bħalma qegħdin naraw dan biex isir qisu xi 30 siegħa, però kien hemm madwar 15 ruħ jaħdmu fuq, ġifieri tista' timmaġina x-xogħol li involvi u l-kejkiet iż-żgħar illi llum ħajinqasmu n-nies ħajġu jieħdu biċċa u jagħtu donation il-puttinu saru mill-istudenti biex ikunu jistgħu jinqasmu llum għal din il-kawża nobbli. Waqt din l-attività wieħed seta' jżuru postijiet storiċi mingħajr ħlas madwar ir-raħal, fosthom il-katakombi paleo-kristjani u l-menħir, kif ukoll diversi wrijiet ta' arti u fotografija u ta' makkinarju agrarju u naċċ.